Quddiem il-bini tal-Parlament, id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia u l-Whip Laburista Joe Mizzi ikkundannaw il-manuvri li għaddej bihom bħalissa l-Gvern li qed jaffettwaw b'mod serju x-xogħol tal-Parlament. Anġlu Farrugia qal li huwa ċar li l-Gvern qed ipoġġi l-interessi partiġjani tiegħu qabel l-interessi nazzjonali u d-demokrazija f'pajjiżna. Spjega li meta l-Parlament jerġa' jitlaqqa 4 ġimgħat oħra fit-23 ta' April ser ikun ilu 3 xhur sħaħ ma jieħu vot. Allora il-problemi jikbru fil-konfront tal-poplu Malti fil-waqt li Gonzipien ħasset jieġa li jtawwal il-vaganza. Mela il-poplu ħajkollu jkompli jiffaċċja aktar problemi imma l-Gvern iħossu bla kuxjenza li jkompli jieħu vakanzi fit-tul u allura kontra l-interess nazzjonali. Bħalissa quddiem il-Parlament hemm 14 il-abbozz ta' liġi pendenti u mozzjonijiet li baqgħu ma ġewx diskussi. Fosthom l-iktar waħda importanti, dik dwar il-ġustizzja u l-intern qasam li responsabbli għalih huwa Carme Fsud Bonnici. Iżda peress li dan l-istess Ministru huwa responsabbli mill-Parlament qed jimmanuvra biex jevita din id-diskussjoni. Dan meta l-qasam tal-intern u l-ġustizzja għaddej minn kriżi evidenti. Minnaħa tiegħu Joe Mizzi qal li din id-darba l-Gvern f'dak li għandu x'jaqsam mad-data tal-aġġornament tal-Parlament mexxa waħdu u bla konsultazzjoni. Kumitat tax-xogħol tal-Kamra hija normalità li jintaqa' bħal jkun hemm recess u hemmhekk titħabbar id-data ta' recess u meta se jiġu nieħdlu u l-abbozzi se nidu niddiskutu. Li dikha ma saritx, d-darba ma saritx ma nistax nifhem għaliex. Spjega li l-Gvern qed jinkixef waħdu li qed idawwar l-aġenda fil-Parlament kif jaqbel lilu. Iż-żewġ kelliema sostnew li quddiem l-instabilità li qed teskala il-Partit Laburista ser jibqa' jsegwi mill-qrib dak kollu li jkun għaddej fil-kamp maqsum ta' Gonzipien.